li xosa l-ħin għet jafas l-ħin u koll, ħan naraw s-servizzi li ħejn ilkom dwar Adrian Mifsud fil-sensila ta' xsar minnom, lap ma' Hibernians, lap miegħek ukoll kien sejjer żball fil-passat. Skorer kien ħajsemmilkom u ħadd naħdem f'dan is-servizzi skorri ħafna gowls bil-flok ta' Hibernians. X'sar minnu Adrian Mifsud? Tankin. Xtar minnu Adrian Mifsud wara li l-axħar smajna bih mod uffiċjali fil-futbol l-assoċjazzjoni tiegħek ma' Floriana bħala team manager. Minn dakinhar? Xejn, bażikament naħdem fejn li dawn l-ħar 15 sena ma' missieri moħud u fis-suq tal-flott ta' qali. Ngħix mal-partner tiegħi Ritjen issa tħanna fil-ħames sena. Bdejt il-karriera tiegħek fit-tielet diviżjoni ma' Santa Venera inti. Kif spiċċajt eventwalment trasferit ma' Rabat Ajax dak iż-żmien mort magħhom meta kienu rebħu l-promotion huma fil-Premier? Dak kont ili tlet snin ma' Santa Venera għamel debut ta' 17 sena fis-Second Division. U mal-ewwel sena li kont għamel Second Division kienu diġà bdew jarsqu xi timijiet bħal Hamrun, Żurrieq dak iż-żmien kienu Premier ukoll. Rabat u Santa Venera meta konna waqajna, Third Division, u għallu li dis-sena taħsibx biex ħatmurx imkien għax nixtiequ nerġa' nisbu postna fis-Second Division. Għamilna s-sena terz, fortunatament kienet s-sena tax-xajra Tornadoes, tad-debut tagħhom, kienu kaxkru d-Division u ma tlajniex, u minn hemm kienu konġejt affiċinat li mill-istess Hamrun, Żurrieq u Rabat Ajax. Rabat u rew naqra iktar interess, fil-fatt kont mort nilgħab Summer League fej kien ġie rani żija jildis u kienu segwewni f'xi partiti wkoll ma' Santa Venera u ma damux ma laqgħu ftehi. Inti mbagħad ġejt trasferit ma' Hibernians f'Diċembru ta' s-sena 1999 lejlet il-millennium. U ma' ħibs irbaħt il-kampjonat ta' s-sena 2001-2012 ta' dik l-istaġun kif ukoll irbaħt il-Footballer of the Year. U ma ninsawx ukoll li dak l-istaġun skorjajt 27 gol. X'tiftakar minn dak l-istaġun? Nibdew biex, trasferiment. Xtaqt li nġi trasferit, bħal ma' kien ġrana ma' Santa Venera l-ewwel sentejn ma' Rabat. Kien ġejt affiċinat bosta drabi minn Birkirkara, Valletta. Għamilt impatt mill-ewwel tista' tgħid, għamilt l-ewwel nofs staġun mar-Rabat fuq il-bank, ħriġt l-aħħar sitt partiti tal-istaġun bdejt nibda mill-bidu u skurret minja mill-ewwel. Għamilt il-qabża mbagħad rġgħet fil-Premier ma' tim żgħir bħal Rabat ma' tim kbir ma' Hibernians, qed tifhem il-pass tal-Premier kont rajtu, id-difensuri kont diġà bejtu ieħor jibqgħu. Tkun ilek tilgħab kontri hemm 5 snin kont diġà taf bejtu ieħor minnhom mhumiex. Imbagħad ma' Hibernians tiżdied is-sistema, tiżdied is-supply. Fimt, bejt tal-lem barra li tkun tal-lem mantjel, di tkun tal-lem ċaġu ħra differenti ma' trover il-gat. Jela bufti tal-lik ukoll, għax inti kompleta. U fil-fatt, kena Hibernians, kena sistema li balun minn għaw jew minn hemm. Fil-kaxxa rrid jiġi rrid nfinixxja ħjiena. Għax kien hemm is-sistema li kienet trover il-gat. L-striker rrid jiffinixxja bażikament kif konna, ma tantx kellna wings jalqu, ma tantx kellna midfielders jibqgħu ġejjin sal-kaxxa, qed tifhem ġifieri. L-istaġun ta' wara kien partikolari għalik. Hekk kif żewġ partiti mit-tmiem kont għadek biskorjajt 11 gowl. Imma f'żewġ partiti irnexxielek tiskorja 7 gowls u telħaq fil-quċċata ta' klassifika ta' top scorers l-Doncic u Michael Gallia biex qsamtu l-unur bejn tliet players. Kont kontattilhom biex ikkalmaw biex taqsmu f'kontu ftehmtu. Jien iktar ksib tiħla saqsini kif ma ħadtux bi 23, kif ma ħadtux bi 27 u ħadtu bejtin. Top score. Imma li dik is-sena li kien ġara kienna diġà nqasmu relegation championship pool. Il-lig ġiet ġiet kmieni. Fadilna żewġ logħbiet aħna l-aħħar waħda minn Birkirkara li ma kien fiha lebda l-ebda storja u t-nejt taqabbel għal-laqqas. Islima saru champions u l-bahnilom 5-2 minna li għarġajt skurjajt lieta u l-axħar loba kien imisna ma Birkirkara ġejna 1-1 skurjajt jena u Doncic fl-axħar loba ta' Islima ma skurjajt laqqas. Kienet sorpriza li jgħu kod.
F'Ġunju ta' sena 2004 mbagħad inti u Miguel Mifsud għamiltu transfer ma' Slemo Anders. Int fil-fatt kont replacement automatiku ta' Michael Mifsud li dak l-istaġun kien marilab in-Norveġa. Kif ħassejtek ma' Sliema? Le, biex ngħidlek, ċara tant kien l-unika pass negattiv li għamilt fil-karriera tiegħi. Dak l-unika pass li kieku nerġa' nibda karriera mill-bidu. L-unika wieħed li ma nagħmilx, naħseb għamilt għażla żbaljata, kien ambjent. Ma kienx ambjent tiegħi, kien ma nafx kif naqman niddeskrivih. Slim huwa ambjent diffiċli immens għall-plejer. Episodju diżappuntanti ma' Sliema pass, imma mbagħad mort ma' Florian rġajt fejn tibt l-istorja. Meta kienu żewġ gowls tiegħek f'Mejju tal-2006 li salvajt lil Floriana minn relegazzjoni imbarazzanti fil-partita kontra Mosta, partita li spiċċat 3-3 sal half time għajt li kemm kontu ħanara. 3-3 minn taħt. U x'ġara fit-tieni ħaf? Biex talma spiegħu 3 huma fl-arkos kien 3 fit-tieni ħaf. Imma madan kollu. Tibda mill-istaġun kollu. Ħanaj fuq personali jiena ġejt affiċinat minn dirġenti ta' Sliema għalu li jisma hawnhekk ħadd tkun diffiċli. X'inhi r-raġuni jiena ma nafx għax kemm seta' tkun diffiċli għalija meta jiena kont ġej minn 8 gowl f'4 snin. Imma daw ħassew li għalija tkun diffiċli. Mort gaddum mal-Furjana, biss nista' ngħidlek li wara 15 kont diġà dem ħosni aħjar li l-ismi l-ambjent ta' Sliema u l-ambjent li sibt il-Furjana. U kienu ġabu famuż Jan Arts. L-Olandiż. Rana kien coach li fit-training kien ġiegħod jagħmel rabu xogħol imana, meta ma jkollux ftit jibgħatna dawra ġirja. U minn hemm l-istaġun bdejt jiżviluppa staġun diffiċli. U aħna ġejna konfront dirett punt u bdejnih punt fuq il-Mosta. Krixna nilagħbu u f'kemmel ngħidlek 45 minuta aħna tħanna tilta b'xejn minn taħt. Jien ma ngħidlekx ma flaqx nollu wiċċi lejn nies, imma kien hemm minn qal li nies jinsabtu mal-art, nies ħabtu rashom mal-ħadid. Jan Art isabbad fuq il-mejda. Bidmuħ fajn jekk kienux ta' kukkudri li kienux tiegħu ma nafx biss da ma qalilna xejn kif ħanamlu biex nirħulhom li fisabbad fuq il-mejda u jagħmel ma nafx. Imma naħseb hemmhekk il-plejers ħassew f'sa ta' qalb għax ma kienx ċajta li tim tal-Furjana jiġi relegat għall-konfronti ta' Mosta u ta' Pjeta ma kienx ta' mensens. Reġna konna daki skorjena wara 5-7 minuti mill-ewwel. Mbagħad skorja kien Zuppardi, kien skorja bir-ras, ġejna tritu u xi 5 minuti mit-tmiem kelli bollu f'saqajja, ġi għall-bambin jaffirlu jagħti il-glorja tal-ġenna ġibu weze u dan qabad nimel saqajja u għalli nipitu nofs. Penalti, go u spiċċat. Għandek rimors li ma tantx lagħab mat-tim nazzjonali? Nifhem ir-rimors tat-tim nazzjonali huwa kbir. Għax jien ma nistax nifhem kif tibqa' tilgħab striker 50 logħba mingħajr ma jagħmel go. U għandek plejer li f'staġun domestiku jagħmellek 50 go f'żewġ staġuni u ma tiegħx naqra ċansi. Kif temmejt il-karriera tiegħek bħala plejer ma' Rabat Ajax u mhux ma' Santa Fenana li bdewk fil-futbol? Ifhimni, jiena ma' Rabat mort kienu ġew promossi għall-ewwel diviżjoni. Il-futbol kont għajjejt bej daqqet l-għajt bej 15 sena kuljum għajjejt. Biskont għamilt wedda li Rabat Ajax, meta batuni ma' Hibernians, li nispiċċa l-karriera magħhom. Kien hemm il-bżonn ta' xi ħadd fil-First Division, kellhom ħafna tfal fejn imbagħad irranġaw mort jiena ma' Edward Tazzopardi u qisu dik inna esperjenza fil-First Division riduha. L-affarijiet ma ħadmux kif wieħed xtaq, imma jiena kontent li żammejt il-promessa tiegħi fejn li għajt grat lejhom tal-pass li ħallewni nagħmel. Kieku żammewni setgħu kellhom kull ċansi żommuni, kienu jwafqu li l-karriera, ma kienux jwafqu li fhem, imma kont nibqa' fil-livell li kien it-tim tal-Rabat Ajax dak iż-żmien. U jien ma xtaqx. Tawni ċansi mmur għall-onuri u għajt grat. Behind these are mysterious times.
Naselmu minn hawnhekk il-Adrian mifsud, Karm, kif tħossok inti bħala veteran fil-futbol, veteran fil-kumitat ta' Hibernians, tisma' plejer li tgħajjem tagħkom soddisfazzjoni jgħid tisma' l-uniku dispiċċir fil-karriera kelli tlaq til dan it-tim. Ismani, Adrian kulħadd jaf, aħna u jaf li kulħadd kien iħobbu hemmhekk. Aħna meta jkollok plejer bħal Adrian li jkun dak it-tip li jkompli ma' kulħadd, dak bil-forsi nkis supporters kien iħobbu ħafna. Ġifieri Adrian kien plejer ngħidlu jiena kien clubman magħna. U naħseb illi mhux hu biss tajt dispjaċi. Aħna kull min jitlaq minn magħna żgur jiddispjaċiw. Aħna nżommu dejjem dak l-atmosfera li nippruvaw nżommu bħala klabb dejjem għodin. Nippruvaw li ma jkollniex piki, eċetera, eċetera. Jiena niftakar għax qattilu wkoll Adrian. L-ewwel plejer li intervistajt meta kelli 16 sena kien Adrian mifsud fil-ground, fil-presentations li kienu jisiru tal-kumpanija ta' sigaretti tal-plejer ta' xart, f'takru kontu tagħmlu riċeviment, s-reprezentazzjoni kien l-ewwel plejer li. Ovvjament dak iż-żmien kien problemi skorja u rebaħ xi tliet darbiet il-plejer ta' xart. Jekk żammejt arament, qed lek jien li qabel bdejta. Qed lek Adrian kien plejer tajb ħafna u spiċċa top scorer magħna u spiċċa laħa kollox magħna. Dilli inti labt miegħu l-aħħar sena tiegħu probabbilment fl-ewwel sena tiegħek. Kuna fil-first mhux is-sena ma tatlajna qabel. Eżatt.